Vittmi ta' droga li għandhom xewqa kbira li jibdlu ħajjithom u jerġgħu jintegraw fis-soċjetà tkellmu dwar kif il-ħabs ma jagħtihomx l-opportunità li jagħmlu dan. Dan stqarrewh f'intervisti li mal-programm S41 li xandar fuq One l-4 filgħaxija. Fil-programm reġa' ħareġ biċ-ċar kemm hi meħtieġa l-white paper li tirriforma l-liġijiet ta' droga. U fost l-iktar persuni li xedu dan b'saħħa kien hemm il-vittmi nfushom. Wieħed mill-vittmi li qed jagħmel programm ta' riabilitazzjoni f'San Blas għalhekk. ħafna ħaru, il-ħabs għawek ħafna ħjar mill-ħabsu. Meta tajt aħjar għax iktar komdu, iktar liberu jew? Le, ma għawek m'intix komdu, ġawek għaspeċi timxi ma' regolamenti tal-program. Ma l-ħabs, għaspeċi dejjem mitluq ma tagħmel xejn. Saqaf nisma' wiċċek ma' nis kollha gravi, ma tista' tinbedel qatt għaspeċi. Żagħżugħ ieħor li wkoll għaddej bil-programm li tħaddem il-Caritas tkellem hekk dwar il-ħabs. U l-fatt li kieku spiċċajt il-ħabs inti kemm taħseb li kont ħadd irriforma ruħek? Ara li kieku spiċċajt il-ħabs jiena kont nidħol student fil-kriminoloġija u kont noħroġ professur fil-kriminoloġija. Hemm ġew nara jiena bħala posta fejn titgħallem il-ħażin ma narax posta riforma. Fil-programm S41 ħasem ukoll il-Ministru tal-Ġustizzja u Imboniċi li reġa' tenna li issa li għalqet il-fażi ta' konsultazzjoni il-bidliet fil-liġi ta' droga għandhom ikunu lesti sal-aħħar tas-sena.